L-Air Malta qed issejjaħ lit-testjar sistematiku tal-COVID-19 għal passiġġieri kollha qabel kull titjira. Dan qed isir b'kooperazzjoni mal-Assoċjazzjoni Internazzjonali tat-Trasport bl-ajru. Din l-istrateġija tat-testjar tista' sservi bħala alternattiva għal miżuri ta' kwarantina u għandha il-potenzjal li terġa' twassal biex aktar nies iħossuhom komdi isifru. Iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon spjega l-fatt li jsir it-testjar għal COVID-19 għal kull passiġġier jista' jagħti iżjed serħan il-moħħ. Il-fatt li jkollok it-testing kemm meta jkun ġej lura lejn Malta kif ukoll ħiereġ minn Malta huwa an added measure li huwa tajjeb ħafna għaliex għax aħna lejn Malta minn kun ġej jekk ħanamlu l-test qabel ħadd ma ħejġi li jkun pożittiv u nistgħu ngħidu ħajjek kontamina, allura ftuħla l-airport mhux se jikkostitwixxi dik il-biża' li jagħmel ħsara lil-Maltin li hija importanti ħafna. L-Air Malta mhix l-unika linja tal-ajru li qed issejjaħ din l-azzjoni. 25 assoċjazzjoni tal-industrija tal-avjazzjoni firmaw ittra mibgħuta tal-Kummissjoni Ewropea fejn ħeġġew azzjoni konkreta biex tiġi koordinata sistema ta' protokoll ta' testjar komuni biex tieħu post il-miżuri ta' kwarantina ġenerali madwar l-Ewropa. Dr. Manjon spjega illi jekk tiddaħħal din l-istrateġija, l-effetti se jkunu kbar u jinħassu f'diversi setturi fosthom anki dak tat-turiżmu. Il-miri ta' din l-istrateġija huma multiple, imma l-iktar importanti inti li nerġgħu aħna nirrivajvjaw l-industrija turistika f'Malta, ħalli ngħidu hekk li waqt ħafna kulħadd jaf ġifieri hawn diskussjoni hija ovvja. Allura l-industrija tal-akkomodazzjoni kollha flimkien ġifieri u li tolqot il-ħwienet, tolqot il-ristoranti, tolqot il-ħafna nies. Allura dik industrija li tikkontribwixxi 15% tal-GDP tagħna imma mbagħad għandha ħafna benefiċċji oħra l-fallout tagħha li tispredja across the whole economy.